Sinjuri, inselmilkom u grazzi tal-li naqattu magħna għal ftit minuti kollox, il-programm Ribna fuq l-Istazzjon 1 ftit minuti qabel ma jibda l-aħbarijiet. Illum se nkunu qegħdin niddedikaw ftit minuti kollox għas-settur tal-finanzi. Settur li huwa immexxi mill-labli Ministru tal-Gvern Clyde Caruana li kull meta jiddiskuti s-settur tal-finanzi u jikkomunika il-messaġġ tal-Gvern, l-istrateġija u l-futuri li għandu l-Gvern fis-settur tal-finanzi huwa fdat mill-maġġoranza tal-poplu Malti u Għawċi, b'kuntrast mal-Oppożizzjoni u l-Partit Nazzjonalista. Il-kellim tal-finanzi sa ftit ta' snin ilu kien Jerome Caruana Ciria, kien preżenta pre-budget document li kien mimli żbalji li ma kellux proofreading bażikament, kien anka indirizzah il-Prim Ministru dwar dan il-fatt meta kien qiegħed jagħmel l-istess diskors tal-budget u qal li l-istess pre-budget document li jippreżenta l-Partit Nazzjonalista laqqas biss ikun ikkonfermat jew inkella ma jkunx qarblu il-kap tal-Oppożizzjoni qabel ma jkun raħ u stess. Infatti tneħħa min kellim għall-finanzi u wara mbagħad laħaq Graham Bencini li huwa il-kellim tal-finanzi illum il-ġurnata. Graham Bencini żbalji fil-pre-budget document ma setax jagħmel għaliex kien hu stess illi konferma li pre-budget document il-Partit Nazzjonalista lanqas biss kellu. Dwar dan ser ikun qiegħed jitkellem ħafna iżjed fid-dettall però b'mod konċiż u b'mod dirett Nolan li se jispjegana il-kuntrast li hemm min-naħa tal-Gvern meta jiġi biex imexxi s-settur tal-finanzi u n-naħa tal-Oppożizzjoni dwar dan l-istess suġġett. Insegwu flimkien. L-inkompetenza fil-finanzi bħal donnu aktar ma jmur aktar tispikka fih dan il-kamp nazzjonalista. Kelliema l-finanzi differenti imma meta tasar ma ssib xejn. Tiftakar id-deputat nazzjonalista Jerome Caruana Ciria kien ippubblika dokumenta qabel il-budget mimli żbalji u taħwit fil-proposti. Tantu hekk li l-medja kienet elenkat l-iżbalji kollha li bejnietna ma kunux ftit. Tant ħawwat u waqqa lill-Partit Nazzjonalista ċajt li l-kap nazzjonalista Bernard Grech kien neħieħ minn kelliem għall-finanzi lil Caruana Ciria. Din is-sena il-Partit Nazzjonalista reġa' prova jħejji dokument ieħor. Imma dan id-dokument ġie likjat b'kumment interni fosthom il-frażi "This needs more beef". Ammissjoni ċara li l-proposti li bdew jitfasslu ma kienux imlaħma biżżejjed. Għar minn hekk, id-deputat Evan Bartolo, wieħed mill-koordinaturi tal-istess dokument, ma kienx kapaċi jwieġeb fuq il-proposti li dan kien fih. Mhux talli hekk, talli qal li m'għandux għalfejn iwieġeb u bekk ħasel idejh mid-dokument tiegħu stess. Issa nħarsu l-qudiem għax inti għadha qed taħseb issa l-budget għadda. Neħejtu għatakom il-mizura. M'għandix għalfejn intik risposta, m'għandix għalfejn. Dan id-dokument kienet isir ukoll mid-deputat Graham Bencini li tpoġġa minn Bernard Grech wara li neħħa lil Jerome Caruana Ciria. Bencini li f'dibattitu partikolari wara l-budget mal-Ministru tal-Finanzi lanqas fehem x'kienet il-miżura tat-tax cut. Tax cut imma kif taħdimha? Fuq li ma bnadi, veri, biex inkunu ċari. Sempliċi ħafna. Accountant, suppost taf inti. Jienet ngħidli li s'issa aħna qed inħabbru il-tax exemption fuq il-fajt fuq tal-kola. Għalek, u illum ma tista' tgħidilna xejn propju għaliex kelli nkun jien li niġi hawnhekk il-lejla li nindikalek dal-punt. Għalhekk jidher biċ-ċar li kull kelliem għall-finanzi li kellu li għandu l-Partit Nazzjonalista mhux ippreparat biex imexxi il-finanzi ta' pajjiżna. Dan apparti djun li għandu il-PN l-istess partit li għadu ma sottomettiex il-kontijiet tiegħu lill-Kummissjoni Elettorali. Imma m'hemmx tagħmel għax Bernard Grech qal li qed isibha diffiċli biex isib awditur. Aħna min-naħa tagħna l-analiżi nħalluha f'idejkom. Nħallu f'idejkom tiddeċidu intom tridux li s-settur tal-finanzi jitkomplix jitmexxa minn Clyde Caruana jew inkella tridux il-Graham Bencini jew il-Jerome Caruana Ciria. Sinjuri, grazzi mill-ġdid talli kontu magħna u segwejtuna għal dawn il-ftit minuti. Ġiġkom tibqgħu issegwu l-Istazzjon 1 li minnaw ftit minuti oħra ser ikun qiegħed ixandar ukoll l-aħbarijiet. Nfakkarkom mill-ġdid il-paġna ta' Facebook Ribna li jekk qed jinteressakom dan l-istess programm, inħeġġukom jekk tliftu uħut minn dawn il-programmi tkunu tistgħu issegwu l-istess clips fuq il-Facebook page tagħna Ribna. Għalissa insellmilkom u grazzi tal-li kontom magħna.